Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fir-residenza San Vincenz de Paul tħabbar investiment ta' €2 miljun f'magna ġdida l-MRIs li se tnaqqas l-iskariġġ għall-anzjani, mhux biss dawk residenti f'San Vincenz iżda anke oħrajn fil-komunità. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġewwa Etienne Bela fid-Day Hospital ta' San Vincenz li spjega kif din il-magna se tkun ir-raba' waħda għall-MRIs f'pajjiżna. Fl-istess waqt tħabbar kif fil-futur qrib mistenni jitħabbar investiment simili f'Għawdex biex anke l-Gżira Awċija tkun mamra b'magna l-MRIs u l-Awċili jinqdew f'Għawdex stess. Kull sena jsiru 20 ta' eluf ta' MRIs kemm dawk skedati kif ukoll oħrajn ta' emerġenza biex tingħata stampa ċara ta' dak li jkun għaddej fil-ġisem għad-dijanjosi tal-pazjent. Il-Ministru għas-Saħħa spjega kif il-magna f'San Vincenz se tkun iffukata l-aktar biex taqdi l-bżonnijiet tal-popolazzjoni anzjana u tikkunsidra l-vulnerabilità tagħhom bit-tip ta' radjazzjoni li toffri. Fl-istess waqt din se tingħaqad ma' testijiet oħrajn li diġà jsiru fid-Day Hospital ta' San Vincenz biex toffri servizz holistiku fil-qasam tal-medical imaging. Is-servizz ma jistax ikun komplet jekk ma jkollokx servizz ta' radioloġija robust. Allura hawnhekk għandna X-ray speċjalizzati, daħħalna ultrasound machines, qegħdin fil-proċess li ndaħlu CT scanner u issa ħajkollna MRI scanner. L-MRI scanner ħajkun ta' tip li ikun l-iktar wieħed adatt li jitratta persuni anzjani. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Anzjanità Attiva, Malcolm Pola Ġużgalja, semma l-aspett preventiv marbut ma' dan l-investiment għaliex fil-waqt li din il-magna se tnaqqas l-iskariġġ tal-ivvjaġġar lill-anzjani tippreveni wkoll riskji oħrajn marbutin ma' saħħithom. Fil-verità meta inti għandek il-pazjent anzjan li qiegħed tifrankalu l-iskariġġ ukoll qed tifrankalu anke ċertu riskji oħrajn, jiġifieri qed nitkellmu riskju forsi ta' waqgħat, riskju li dak li jkun jista' jimrat in the meantime. U għandek ukoll il-punt importanti ħafna li naqsu l-load minn fuq il-Mater Dei. Il-fondi għal din il-magna ġejjin mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali, l-NDSF.